L-ewwel esperjenza tiegħi mal-ħajja f'Għawdex tmur lura fi żmien qabel dħalt is-seminarju. Ma niftakarx eżatt liema sena, kont għadni student ma nafx hux is-seminarju minuri jew is-sixth form. U kont niftakar mort fil-kamerata tas-seminaristi li dakinhar kienet xi ħaġa kbira tidħol fija. U aħna mexjejn fil-kamerata tas-seminaristi naraw ftit id-dinja ċkejkna tas-seminaristi. Kien hemm il-kamra ta' Joe Borg, ex-seminarista llum miżewweġ bil-familja, li kien jħossib il-ħajja f'Għawdex u l-kamra tiegħu kienet litteralment mifruxa kartej. U xi ħadd spjegalna li Joe Borg kien responsabbli mill-ħajja f'Għawdex. Meta mbagħad dħalt seminarju fl-1984, sirt naf ftit aktar x'kien jagħmel Joe Borg u x'kienu jagħmlu s-seminaristi peress li anke jiena imbagħad ftit jew wisq bħas-seminaristi kollha ġejt involut fil-ħajja f'Għawdex. Jiena sa mill-bidu qisu nibtet fija imħabba partikolari għall-ħajja f'Għawdex. Niftakar iż-żmien meta mas-seminaristi kollha l-ewwel sena konna 28, konna mmorru nduru Għawdex kollu inħabtu l-bibien tan-nies sabiex jabbonaw. U niftakarni diġà fil-kumitat tal-ħajja f'Għawdex inżomm il-flus, kont qisu il-kaxxier, it-teżorier tal-flus li niġbru ħafna nies biċċa minnhom inqas kienu jafu x'inhi l-ħajja f'Għawdex u tant nies oħrajn li kienu jagħtuna l-flus aktar milli għall-abbonament fih innifsu biex jagħtu xi ħaġa għas-seminarju, xi ħaġa tal-flus għas-seminarju. Ma dakinhar kienet okkażjoni wkoll għalina sabiex bħala seminaristi aħna nagħmlu ġimgħa nduru fil-għaxijiet u qisu esperjenza nħabtu il-bibien. Xi ħaġa li imbagħad bħala saċerdoti kienet tiġi utli ħafna li noħorġu mill-Knisja biex immorru għand il-poplu għand in-nies. Niftakar ukoll u din ma tantx kienet esperjenza ta' pjaċir partikolari, meta konna morru nħabtu l-bibien issa darba biex niġbru r-reklami. B'mod partikolari kellna set reklami fir-rivista illi konna nsejħula l-vetrina. Ġabra ta' reklami f'paġna waħda f'kaxxi żgħar, kienu jagħtuna ċekċika llum ma niftakarx kemm kienet u ridna mmorru nduru l-ikbar numru possibbli ta' ħwienet jew ta' aġenziji tax-xogħol biex f'ċertu sens jagħmlu karità mas-seminarju u mar-rivista u jagħtuna xi ħaġa tal-flus biex niggarantixxu illi almenu jkollna introjtu xkejken għal pubblikazzjoni tar-rivista peress li r-rivista kienet fidejn is-seminarju. Għat li l-editur kien Don Anton Dimek, xogħol fuq ir-rivista kien isejr minna is-seminaristi niftakar meta dħalt is-seminarju u mbagħad bħala seminarista kien hemm illum Don Alex Refalo illi kien jieħu ssieb pratikament ix-xogħol kollu ta' editur sa l-istampar tar-rivista jiġbor l-artikli, jieħodha l-istamperija, jieħu ssieb il-korrezzjoni, kważi l-impaġinazzjoni. U kien jiġi romblu mill-Gozo Press bl-artikli kollha tal-ħarġa jittajpjati u niftakar il-Don Alex qassas dan ir-romblu diġà lest biex jiġi jissettjat u jgħidilna biex nifluh, biex nikkorreġu fejn hemm xi żbalji li ma tantx kienu jsiru għax Tony Bezzina kien eċċellenti għal Malti dakinhar niftakar. U konna nimmarkaw bil-lapes fejn hemm xi żball biex imbagħad jiġi jikkoreġut biss, tiġi korreġuta biss dik il-parti fejn hemm l-iżball. U nerġgħu nieħdu l-materjal kollu lil Don Alex, dakinhar seminarista bħalna biex inizzel kollox il-Gozo Press, l-istamperija konna ngħidula għall-istampar tar-rivista u mbagħad jissu tara r-riżultat tal-ħidma tiegħek x'ħin tara r-rivista stampata, r-rivista ppubblikata. Meta irritornajt mis-sena barra, imbagħad jissu dejt insir aktar responsabbli tant li ħadd ir-responsabilità li niġbor il-materjal jien bid-dami u bix-xogħol kollu. Don Anton Dimek kien jinkoraġġina ħafna biex nikdbu. Niftakar xi episodji partikolari, pereżempju il-fatt li
kont imur bir-rota wara nofsinhar mis-seminarju għall-istamperija ninżel bir-rota bil-materjal biex innizzel il-materjal u nerġa' nitla' naqdef li llum insiba diffiċli biex nagħmilha. Niftakar darba pereżempju meta kien ġej il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni u f'Mejju tal-1990 u ridna noħorġu edizzjoni speċjali bil-kulur li dak darba kienx toħroġ bil-kulur il-faċċata ovvjament. Nistenna biex jaslu l-atti tal-kurja illi l-isqofkaw kien iftakru rid bil-fors illi jiġu stampati għalkemm ħafna drabi kien hemm tentattiv biex jinqabżu jitħallew barra u fl-aħħar ġbajt nistenna. U tajt ordni biex il-ħajja f'għadek tiġi stampata qabel jiġi l-Papa u din ħarġet mingħajr l-atti tal-kurja. U kontenti li ħarġet bil-kulur għal din niftakara ta' Mejju tal-1990 imbagħad fl-għaxija xejn waslet f'idejn l-isqof, insomma darba minnhom għajjat li l-isqof wara ċ-ċena ta' filgħaxija u ta' ħasla waħda minn dawk il-kbar għaliex kienet ħarġet mingħajr l-atti tal-kurja. Ma ħassejt li tikka proud illi ħriġnija fil-ħin qabel il-miġi tal-Papa. Niftakar episodju ieħor meta darba ktibt artiklu fi żmien meta l-Parlament kien iddeċieda fuq il-5 festi nazzjonali. U jiena fis-saħħa tal-mument, ħaġa li ma kontx qbilt magħha waqqas naqbel magħha sal-lum, li jisu il-politiċi ftehmu bejniethom u ma sabux festa nazzjonali waħda li għalija ovvjament bħala munxari kienet kellha tkun il-festa tal-10 ta' Frar. U ktibt artiklu dwar dan u niftakar kont ħadtu għand ir-rettur kien Fader Artervella u għetlu nista' nippubblikah, taħseb li nista' nippubblikah u għalli jista' jiġi ppubblikat. Għalli pero ħjar ittiħ l-isqof, għattu li l-isqof kawki dejjem l-isqof kawki u xenraħ. Għalli dan ma nġibuħ xejn, għax dan fej il-politika u dan nistaw nispiċċaw tal-lewna l-Parlament u spiċċajna biex dan l-artiklu mbirek xkejken ma ġiex ippubblikat. Imma kien jagħtina ħafna inkoraġġiment. Il-ħajja f'Għawdex kienet qisha skola żgħira, kien qisha jiena skola żgħira ta' identità tagħna law xejn, skola żgħira tal-istorja tagħna, tal-kultura tagħna. Kienet skola anke f'sens ekleżjali għal fatt li konna niġbru kemm jista' jkun materjal mill-parroċċi kollha, mir-realtajiet kollha. Allura inti toħroġ tfittex il-Knisja l barra mill-erba' ħitan ta' l-esperjenza tiegħek. Kienet esperjenza wkoll li għenitni meta mbagħad ġejt biex nieħu ħsieb ir-rivista tal-Parroċċja tal-Munxar għaliex għal diversi snin imbagħad ħadd ħsieb mill-A sa Z tar-rivista u dik l-esperjenza li kelli tal-ħajja f'Għawdex li komplejta anke bħala saċerdot imbagħad meta ġejt minn Ruma kienet tajnuna kbira li nħossha bħala esperjenza importanti ħafna fl-istorja tal-ġrajja personali tiegħi.